Ara mhux bil-fors iqumu l-mistoqsijiet, Sur President, mhux bil-fors iqumu s-suspetti, mhux bil-fors tqum il-mistoqsija tal-korruzzjoni għaliex għalfejn inti għandek tintrabat li tixtri l-elettriku kollu mill-Electrogas blali. U biex tixtri minn hemm, ikollok titfi l-interconnector jew inkella tixtri ftit elettriku, imma dawn affarijiet illi ma jagħmlux sens. Ma jagħmlux sens u l-unika sens li jistgħu jagħmlu huwa wieħed li hemm il-ħmieġ fin-nofs, dak l-unika sens. Il-gvern immexxi minni jixtri l-elettriku minn fejn huwa l-irħas, mhux minn fejn intrabtu huma, u jekk huwa irħas mill-interconnector nixtruh. U dak li jiġi frankat mill-interconnector nadduh lin-nies sabiex in-nies ikunu jistgħu igawdu mill-investimenti illi ikunu saru. Il-gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista ma jħux dawn ir-riski u joħroġ it-tanker tal-gass il-barra mill-bajja ta' Marsaxlokk għax riski bħal dawn għal power station li lanqas biss għandna bżonna aħna maħniex lesti nieħdu.